Ix-xogħol għall-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni fl-ewwel nofsa din is-sena f'pajjiżna ra żieda sostanzjali. Dan hekk kif ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li minn Jannar sa Lulju ta' din is-sena ġiet irreġistrata żieda ta' 14% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet fl-ammont ta' persuni li qattaw lieli f'xi tip ta' akkomodazzjoni kollettiva. Dan l-ammont fil-fatt jisboq il-miljun persuna li qattaw xi lejl f'lukandi, appartamenti, guest houses jew villaġġi turistiċi. L-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni raw iż-żidiet li ilhom jesperjenzaw għal dawn l-aħħar snin bħala sinjal inkoraġġanti hekk kif l-ammont ta' sodod fl-akkomodazzjonijiet differenti żdied b'2000 waqt li l-kmamar ta' sodod żiedu b'500. L-ammont ta' lieli li dawn qattaw raw żieda wkoll ta' 6.5% biex ammontaw għal 5.3 miljun lejl. Iċ-ċifri juru wkoll li matul Lulju in-nies li qagħdu f'akkomodazzjoni kollettiva żdiedu bi 12.3% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet. Fil-fatt kienu kważi 200,000 li qattaw xi lejl fi stabbiliment partikolari matul dan ix-xahar. Ġiet innutata żieda ta' 7.9% fl-ammont ta' lieli li dawn qattaw fl-istess akkomodazzjoni bl-ammont ta' lieli jaqbes il-miljun. L-iktar tip ta' akkomodazzjoni popolari kienu l-lukandi hekk kif bejn Jannar u Lulju ta' din is-sena qattaw xi lejl jew iktar fihom iktar minn 900,000 persuna. Dan b'kuntrast mal-40,000 li qattaw lejl jew iktar f'tip ieħor ta' akkomodazzjoni. L-iktar tip ta' akkomodazzjoni li rad żieda infatti kemm fl-ewwel 7 xhur tas-sena kif ukoll matul ix-xahar ta' Lulju kienu lukandi ta' 3 stilel. Madankollu, il-lukandi b'4 stilel baqgħu l-iktar popolari hekk kif kważi 450,000 għażlu li qattaw tal-inqas lejl f'lukanda ta' dan it-tip. F'pajjiżna kien hawn 184 post ta' akkomodazzjoni attiv f'Lulju ta' din is-sena b'kapaċità ta' 18,500 kamra ta' sodda u biktar minn 40,000 sodda.